Karozzi u muturi ta' qabel il-gwerra inġabru fi Pjazza San Pawl fl-Mdina f'avveniment bris il-Malta Community Chest Fund. TVM News iltaqa' ma' Filip Camilleri, dilettant li għandu l-eqdem mutur li hawn f'Malta, immanifatturat fl-1903 u li ilu għandu mill-1994. Kont naf mistoqsija u s-saqsi u sirt naf li dal-ħaddiet ħażebbuċ kellu dal-mutur. Kien ilu ma jintuża. Fit-2004 ġabet fil-Malta Chronicle, Malta Daily Chronicle għandi kienet li 1904 kienem 26 Oktober Minister Zbal kienem Minerva Motorcycle għal-beħ. Jista' jkunu għat ma stema li kien ieħor Minerva Malta. Minħabba li l-mutur m'għandux klaċċ biex jieqaf irid jinafas il-brejk u trid tintefa' l-magna, għalhekk għażel li jżommu ġewwa u joħorġu biss f'okkażjonijiet speċjali. Mariolino Guzman ukoll huwa dilettant u l-karozza tiegħu tmur lura għall-1916. Dak iż-żmien din kienet meqjusa bħala vann minħabba li d-dwal kienu jaħdmu bl-elettriku u mhux bil-petrolju. Karozza antika mhux bħal tal-lum maintenance free li titara ħafna affarijiet, għandu ħafna affarijiet mekkanikali li jridu jibbrikaw ruhom li tittamela manwalment, tittija żejt jew gris u affarijiet hekk. Imma ħafna affarijiet oħrajn li tittarhom viżwalment. Mit-tibdil taż-żejt tittamlu spiss ukoll għax iż-żejt għalkemm illum huwa kwalità tajba ma xorta tkun smaħ eċetera eċetera, tittuħu ħsiebha. U għalilna wkoll li jħobb jilbes skont l-epoka tal-karozza li jkun biha. Sina Buġejja mill-Malta Community Chest Fund qalet li dan l-avveniment qed isir bitħejjija wkoll għall-Istrina fis-26 ta' Diċembru li ġej. Qed nħarsu lejn karozzi klassiċi dawn pre-war cars. Qegħdin f'ambjent verament klassiku, ġifieri pjazzi sbaħ minn din ma nafx fejn ħansib b'dan mod klassika b'dan il-mod. Ġifieri l-ambjent vera jislef lilu nnifsu perfett għaliha. Il-karozzi tħallew għall-wirja fil-pjazza matul il-ġurnata kollha u bl-għajnuna ta' ħafna entitajiet in-nies ikunu jistgħu jgħinu lil dawk fil-bżonn filwaqt li japprezzaw il-ġmiel tal-karozzi klassiċi.